Il-Prim Ministru Robert Abela qal li kien hu li keċċa lil Amanda Muscat mill-impjieg tagħha 3 snin ilu u għalhekk qal li dakinhar ħadd deċiżjoni li jagħmel dan qabel anke ħareġ ir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards. Fid-dawl ta' dan qal li issa l-persuni konċernati se jkunu disposti għal dak li jiddeċiedi l-Kumitat Parlamentari dwar l-standards fil-ħajja pubblika u ma jimmeritax iżda li jitneħħew mill-pożizzjoni tagħhom. U għal dan waqt li kienet jiġi intervistat mill-ġurnal The Times of Malta. Fl-intervista l-Prim Ministru qal li dan ma kienx impjieg fantażma u li s-Sinjura Muscat wettqet is-sigħat tax-xogħol tagħha iżda qal li r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards jitkellem dwar is-salarju li jitħallset. Qal li dwar dan kollu tqum id-domanda dwar jekk għandux jiġi aġġornat il-manwal tal-ingaġġi tal-Gvern għaliex qal li dan minkejja li ma nkisirx xorta waħda ma jispeċifikax dwar x'inhuma l-kriterji biex wieħed jinħatar bħala konsulent. Il-Prim Ministru tkellem dwar dik li ddeskriva ipokrezija mill-Partit Nazzjonalista u rrefera għal każ ta' deputat Tony Bezzina li qal għandu impjieg mal-Gvern b'salarju ta' 51,000 euro iżda ma jmurx għax-xogħol għajr biex jiġbor voucher tal-fuel għall-karozza. Qal li dwar dan intalbet investigazzjoni wkoll quddiem il-Kummissarju għall-Standards. Dr. Abela qal li l-Oppożizzjoni ilha tikkritika lill-Kummissarju tal-Standards. Iżda issa għaliex hemm rapport li qal idoq għal widnejn l-Oppożizzjoni. Din qed tfaħħar dan ir-rapport u għamlitu tagħha. Tkellem dwar il-budget u qal li dan kien wieħed li kompla jtejjeb il-ħajja tan-nies. Semma jiżieda ta' 70 euro fil-ġimgħa l-pensjonanti fl-aħħar 10 snin. Familji ta' dħul medju b'żewġ titfal qal se jibdilha 1800 euro aktar fil-but tagħha. Tkellem dwar l-ekonomija u qal li din hi risposta għal kull miżura li tħabbret fil-budget u qal ukoll li rdoppjat mill-2013 lil hawn. Dwar il-viżjoni 2050 qal li fid-dawl ta' dinja li dejjem tinbidel, id-dokument mhuwiex wieħed statiku, iżda qal li dan jinkludi miri ċari ta' fejn għandu jasal il-pajjiż sa 25 sena oħra. Qal li ġew ingaġġati anke esperti barranin sabiex flimkien mal-Ministeru tal-Ekonomija jitfassal dan id-dokument. Qal li dan huwa l-mod kif għandu jaħdem il-pajjiż. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar is-sit ta' Villa Rosa u qal li bħalissa hemm konsultazzjoni pubblika għaddejja u żied illi s-sit diġà kien kopert b'numru ta' permessi illi ilhom li nħarġu. Qal li bil-bidla fil-pjani lokali il-proġett se jinbidel għall-aħjar fejn se jkun wieħed aktar ta' kwalità. Qal ukoll li dinja żona diġà turistika u għalhekk mhux se tintmess żona verġni. Qal li mhux minnu li l-pjani lokali ma jistgħux jintmessu għal fatt li l-Gvern bidel il-pjani lokali sabiex ma jippermettix il-bini ta' jott marina f'Marsa Scala. Dwar dan tkellem dwar kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqa' mal-iżviluppatur tal-proġett ta' Villa Rosa u qallu li l-proġett huwa wieħed sabiħ u jrid jinawgurah hu meta jkun Prim Ministru. Dr. Abela staqsa wkoll jekk il-pjani lokali għandhomx jiġu riveduti sabiex jagħmlu sens għaż-żmien tal-lum.